Kollox jindika illi il-Ministru Byron Camilleri qed jiġi jaqgħu jqum mis-sitwazzjoni tal-uffiċjali tal-leża illi issa ilhom aktar minn ġimgħa jsegwu direttivi ordnati mill-General Union. Tantu hekk illi sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw illi tul il-jum il-Ministru suppost kellu jattendi għall-laqa mal-membri tal-Union sabiex isibu soluzzjoni għas-sitwazzjoni prekarja illi jinsabu fiha. Iżda il-Ministru, skont kif qalu s-sorsi tagħna, ma preżentax ruħu. L-istess sorsi spjegaw li l-laqa li kellha ssir mal-Ministru saret ma' uffiċjali għolja li minflok ippruvaw isibu soluzzjoni għat-talbit tagħhom, attakkaw lill-istess membri u uffiċjali tal-leża u għajruhom li qed joħolqu minn din il-kwistjoni ballun politiku. Għalaqstant l-affarijiet għadhom ma ċaqilqux bl-uffiċjali tal-leża jibqgħu jappellaw għal titjib fil-paga u fil-kondizzjonijiet. Allegatament, l-unika proposta li waslitilhom fl-aħħar jiem min-naħa tal-Gvern kienet żieda ta' 13 ċenteżmu fis-siegħa, żieda illi sintendi mhux qed tiġi kkunsidrata bħala waħda xierqa. Għalaqstant, id-direttivi għadhom ugwali bħal dawk ta' ġemgħilu bl-uffiċjali tal-leża li jaħdmu fir-rotot, ħadd ma huwa qed iħarrek u qed joħorġu bħala pajżana. Naf il-waqt illi minn 8 uffiċjali jaħdmu fid-Dipartiment tal-Kollużjonijiet, Malta spiċċat b'żewġ uffiċjali biss, b'2 oħra jaħdmu fl-istess dipartiment fil-Gżira Ewċija. Dawn l-azzjonijiet industrijali u tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Gvern, partikolarment mill-Ministru Byron Camilleri, qed iwasslu sabiex is-sigurtà taċ-ċittadini tispiċċa taħt ħassib serju. Bis-sorsi jesqu illi ma huwa qed isir xejn għaliex minkejja l-istrajk u d-direttivi 70% ta' dħul tal-kumpanija leża mhux jintmess għaliex il-Controller Room għadha qed topera illi jfisser illi l-speed cameras għadhom qed jiffunzjonaw.